mil l salħat li ġejjin fi ġnin la parelli fil-belt se siri edizzjoni ta' Pinta Valletta Beer Festival bla poċ tal awtorità Maltija a Turizmu permezz ta' vizit Malta. L-avveniment se fl-istess post ma' 300 mittib differenti ta' birra, lokali u internazzjonali. Jum qabel tibda din l-attività kienu għaddejin l preparamenti biex il-maltinu turisti ikewdu xipinta fotmosfera mill-isbaħ. F'konferenza tal ahbarijiet l-organizzatur tal-Festival Jonathan Paci spiega li dan l-avveniment jiftaħ bi prestazzjoni muzikali min tribute band tal-Guns N' Roses. Esperjenza unika mhux għall lokal imma specialment għat-turist illi meta jiġi Malta hija xi illi li dejjem qed ikun qed jfittex fejn jaqgħat l-istorja ħana pjuttos proud bija flimkien ma l-esperienza lokali di Local Tourism Experience li aħna eventualment edin parti minna bħall organizzaturi biex inkomplu nufrua l turist biex la darba ġi Malta aħna nkomplu inħallu dak il-messaċ il-li Malta tuffri il-pakket holistiku. Tull dawn l-erba tijim se muzika minn kantanti lokali u anka internazjonali. Pinta Bear Festival se jibqa dej salħat ta' settembru is sita ta' filaxija u nofsi l-lejle.